tkun qed issuq, tisma' s-sirena tal-pulizija, titfa' mal-ġemp, tinkwieta tgħid ma toffi. Nispera ma għamiltx ħaġa ħażina u mhux qed ninduna. U mbagħad ma lill-pulizija jgħaddi miħdejk jibqa' sejjer tgħid għall-irwieħ. U forsi tgħid ma ranix pereżempju nsuq bit waħda, jew ma ranix bil-mobile ma' widnejja, mela ħanoqgħod daqsxejn iktar attent ma jmurx ġaddi xi pulizija ieħor. Tagħmel 4 minuti s-suq, u mbagħad daqqa waħda ġdaqlek il-mobile reġgħet battu, jew jekk erġajt bdejt tagħmel xi ħaġa oħra li kont qed tagħmel ħażin. Tajjeb, erġajt bdejt tagħmilha għax inti diġà nsejt illi għadda l-pulizija miħdejk. Tgħidli da x'inti tgħid illejla. Dan huwa l-mod ta' kif ħafna nies jgħixu llum il-ġurnata. Jiġihom pereżempju biża' u jgħidu ħanoqgħod naqra attenġbin għax l-aħħar li mort nipprova dik il-libsa ma ġitnix. Jaqgħu dawn dak il-moment, jippruvaw jagħmlu xi ħaġa l-ġurnata tnej u jerġgħu fil-ħajja l-antika. Jisimgħu illi pereżempju xi ħadd jiġi minnhom taħ xi heart attack. Jew daħal l-isptar. Ħarem ħanoqgħod attent ma jmux jiġri l-istess. Jew inkella smajt illi l-oħra mietet kemm kienet ta' żgħira ħanoqgħod attent. Jagħmlu jumej u nerġgħu nispiċċaw back to square one. Inti tkunx dik il-persuna li qed titfa' mal-ġemp biex jgħaddi l-pulizija, toqgħod tida attenta u mbagħad terġa' gwappa. Għaliex? Għal xi darba jew oħra ħadd mislilek illum qabel għada. Tgħidli mhux kulħadd irid imut? Iva. Kulħadd se jmut kif tgħix il-ħajja ħajjagħmel differenza kollha. Ngħid għalija jiena nippreferi illi fejn nista' ngħix aktar komdu, iktar tranquill, biktar enerġija u binqas uġieħ u forsi nidher aħjar. Tajjeb, xorta ħammut, imma naf illi għall-inqas inkun għamilt ħilti. Issa jekk jiġri xi ħaġa illi ma tfajx il-ġebla fuq saqajja jiena stess, ngħid għall-inqas ma kienx xi ħaġa li forsi kelli biżżejjed sejfuha. Imma jekk jiena jew ta' madwari jiġrilhom xi ħaġa għax naf li huwa b'konsegwenza tal-emil, ta' ġurnata jew ħafna ġranet tiegħi, hemmhekk dik tkun skorja oħra. U jiena dak li ħanappellalek illum. Tkunx dik il-persuna titfa' mal-ġemp, kun dik il-persuna illi inti taf x'għandek tagħmel l-affarijiet tajbin, tajjeb, li jiġri merħba bih, però għall-inqas ħajkollok il-kuxjenza safja illi inti għalik u għal ta' madwarek għamil dak illi suppost. Issa, jekk tallim xi ħaġa minn dal-video ħanatolbok tagħmlu like, love u anka share jekk jogħġbok dejjem. U ħanappellalek hekk. Nafu biżżejjed illum il-ġurnata għaw ħafna tagħlim. Bl-exercise, bl-ikel aħjar, tażel prodottu mhux ieħor. Dak jista' jgħinek biex inti mhux biex tħossok aħjar, imma tidher aħjar. Issa ieqaf eduka ruħek u ibda ħod azzjoni. Għax jista' jkun li tkun taf kollox, ma jekk ma tagħmel xejn, min tħa tasal imkien. Jekk taf ftit u dak li ftit ħa tagħmlu, dak huwa l-aktar pass importanti għax pass wara pass azzjoni wara l-oħra ħa tasal fejn tixtieq. Daqshekk, niltaqgħu.